Il-Kummissjoni Ewropea approvat ir-reviżjoni tal-Pjan tal-Kupru u Reżiljenza ta' Malta li l-finanzjament għalih ġej minn fondi Ewropej. Bekk il-Pjan ta' Malta huwa fost l-ewwel li ġie rivedut u approvat mill-Kummissjoni. Dan se jfisser li l-Pjan ta' Malta żdied minn aktar minn 316 miljun euro għal 328 miljun euro. Dan il-pjan se jkopri 31 riforma u 16 l-investiment. Il-pjan tal-Kupru ta' Malta ġie approvat f'Settembru ta' sentejlu. Minn dak iż-żmien law il-Kummissjoni Ewropea ħarġet il-pjan imsejjaħ bħala Repower EU, azzjoni fuq livell Ewropew sabiex tuża aktar enerġija nadifa waqt li l-provvista tal-enerġija tkun waħda sigura. Dan il-pjan tal-Unjoni Ewropea tħabbar minħabba il-kriżi tal-enerġija li qed jaffaċċjaw il-pajjiżi Ewropej kawża l-gwerra fl-Ukrajna. Il-pjan rivedut ta' Malta jinkludi lan li pajjiżna jikkontribwixxi għal provvista sigura tal-enerġija billi isaħħaħ il-grid tal-elettriku u anke aktar investiment f'enerġija rinnovabbli. Dan il-pjan rivedut ta' Malta xorta waħda għadu jinkludi fil-maġġoranza tiegħu favur l-ambjent u l-qalba diġitali. Dawn jammontaw għal aktar minn 68% tal-inizjattivi. Dan fil-waqt li aktar minn kwart tal-inizjattivi huma biex itejbu is-soluzzjonijiet diġitali. Meta kien tħabbar dan il-pjan tal-Kupru u Reżiljenza minn fondi Ewropej flimkien mal-Prim Ministru Robert Abela, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen sejħet dan il-pjan bħala wieħed favur l-ambjent. Here the Maltese plan is outstanding, with 54% investment into the European Green Deal. It's one, if not the greenest recovery plan we have. Intant brabta ma dan l-iżvilupp irreaġixxa il-Prim Ministru Robert Abela li fuq Twitter qal li huwa sodisfatt li l-Kummissjoni Ewropea laqet it-talba ta' pajjiżna biex dan il-pjan jiġi rivedut. Dr. Abela qal li dan se jfisser li pajjiżna se jagħmel aktar investiment fl-enerġija rinnovabbli fosthom post għal ħażna tal-batteriji fil-Marsa u anke f'Dellimara waqt li jissaħħaħ il-grid tal-elettriku f'pajjiżna. Qal li dan il-pjan se jwassal biex issir riforma li se tiffoka fuq simplifikazzjoni ta' proġetti ta' enerġija rinnovabbli waqt li ssir obbligatorja l-installazzjoni ta' enerġija li ġejja mix-xemx għal ċerti binji ġodda. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li l-approvazzjoni tal-pjan rivedut se twassal biex Malta issaħħaħ l-isforzi tagħha biex timplementa riformi u l-investimenti fosthom fis-settur tal-enerġija. Il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Silvio Xkembri laqab sodisfazzjon din l-aħbar u ħeġġeġ lin-negozji sabiex jieħdu l-opportunità u japplikaw għal fondi biex ikunu aktar sostenibbli u reżiljenti. Fi-stqarrija l-Ministeru responsabbli mill-Fondi Ewropej qal li fl-4 ġimgħat li ġejjin il-Kunsill irid jiddeċiedi ma' din id-deċiżjoni tal-Kummissjoni. Intqal li mill-2021 lil hawn pajjiżna irċieva 93 miljun euro fondi Ewropej minn dan il-pjan tal-Kupru u Reżiljenza.